Is-servej pubblikat din il-ġimgħa mill-Awtorità tax-Xandir jikkonferma l-qabża fuq li rreġistra Net Television fl-aħħar xhur, partikolarment fejn jidħol aħbarijiet u ġrajiet kurrenti. Fil-fatt l-aqwa udjenzi ta' Net News laħqu total ta' 83,000 persuna bil-programmi Net Live u Opinjoni wkoll jiġbdu udjenzi kbar. Il-programm tal-ġimgħa fil-għaxija Opinjoni preżentat minn Dione Borġ laħaq udjenzi ta' 42,000 fil-waqt li Net Live kellu medja ta' 30,000. Meta l-Awtorità tax-Xandir saqsiet li huma l-aktar programm favorit, l-ewwel programm ta' Net Television li semma kien Net Live illi mar saħansitra aħjar minn pjazza ta' Super One. Net Live jiklassifika wkoll mal-ewwel 10 programmi fost in-nies li jsegwu t-televiżjoni bil-catch-up jew on demand. Profili wkoll mar tajjeb ħafna b'udjenzi ta' 28,000 fil-waqt li tlaqna laħħaq udjenzi ta' 23,000. F'dak li għandu x'jaqsam ma' drama suċċess kbir għal Żerni illi laħqet udjenzi ta' 56,000 persuna. L-istess tħarriġ wera li anke Net FM kompla saħħaħ l-udjenzi bi programmi bħal Breakfast Show Bonġunet u Club 101 jiġdu ammont tajjeb ħafna ta' semmija. Popolari wkoll il-programmi Brunch, Good Vibrations, il-programm ta' diskussjoni Feedback, il-programm Marċi u Bandalori u anke Issues li xandar is-sibt filgħodu. F'dan l-istħarriġ uffiċjali Net FM tela mis-7 post għal 4 post u b'dan ir-riżultat qabeż stazzjonijiet kompetituri bħal Bej u Vibe FM.